Minkejja li aktar kmieni din il-ġimgħa f'Malta tlaqqas dwar l-immigrazzjoni, jista' jkun li d-diskussjonijiet li saru jisfumaw fix-xejn. Dan minħabba l-fatt li nerġgħu nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn Malta, l-Italja u diversi NGOs ikunu huma li jsalvaw il-ħajjiet fil-Baħar Mediterran bi ftit li xejn għajnuna fejn tidħol ir-rilokazzjoni ta' dawn l-immigranti. Dan għaliex ir-rilokazzjoni tal-immigranti tista' tkun waħda volontarja u mhux ta' bilfors. Dan insibt qajjem fl-editorjal ta' The Malta Independent fejn l-editur jikteb kif hu jittama li dan ma jkunx il-każ u l-Ewropa finalment tibda turi lit tas-solidarjetà. Fil-laqgħa li saret it-tnejn li għadda, il-5 Ministri tal-Intern ta' Malta, l-Italja, Franza, il-Ġermanja u l-Finlandja qablu biss li għandha tkompli id-diskussjoni fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni fil-Mediterran. Il-ftehim li waslu għalih dawn l-Istati membri se jkun qed jitressa quddiem il-Ministri tal-Intern l-oħra tal-Unjoni Ewropea fit-8 ta' Ottubru fil-Lussemburgu. Permezz ta' dan id-dokument jekk jiġi aċċettat mill-maġġoranza tal-Ministri, isir magħruf kemm se jkun hemm pajjiżi li se jipparteċipaw f'dak li għandu x'jaqsam mal-waslit tal-immigranti u l-lokazzjoni, speċjalment fil-pajjiż fejn l-immigranti ikunu aktar minn numru ta' dak issettjat. Però kollox jiddependi fuq kemm il-pajjiżi l-oħra huma se jaċċettaw dan il-ftehim. Dan is-summit seħħ fi żmien meta fil-Mediterran fl-aħħar ġimgħat kien hemm qatt ta' immigranti li tħallew f'nofs ta' baħar bil-pajjiżi spiċċaw jitlgħu bejniethom dwar min se jdaħħalhom f'pajjiżu. Kwistjoni li wasset biex mill-bidu tas-sena s'issa f'Malta ddaħlu l fuq minn 1800 immigrant.